Bl-imħabba tiegħek naslu. Din hija t-tema ta' maratona ġbir ta' fondi li se tkun organizzata fi tmiem il-ġimgħa d-dieħla minn Hospice Malta. Maratona li permezz tagħha se jinġabru fondi biex jitlesta l-proġett ta' St. Michael Hospice f'Santa Venera. Hospice Malta ilha toffri għajnuna paljattiva għal aktar minn 30 sena lil pazjenti li jkunu għaddejjin mill-marda tal-kanċer u mard ieħor. U issa se tkun qed tiftaħ ċentru ġdid f'Santa Venera li se jkun l-ewwel kumpless f'Malta li se jipprovdi kura paljattiva komprensiva lil pazjenti fost oħrajn b'kundizzjonijiet newroloġiċi u mard serju tal-qalb, kif b'dan iċ-ċentru se jkunu mdawrin bil-raba tagħhom. Il-ġimgħa filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna għamel żjara fil-binja li fil-passat kienet l-Istitut Adelaide Cheney fejn seta' jara x-xogħol li qed isir bħalissa. F'kummenti li tal il-Net News l-Arċisqof tenna l-importanza li s-soċjetà Maltija jkollha dat tip ta' binjiet sabiex tingħata aktar għajnuna lil dawn il-persuni li jkunu jeħtieġu kura paljattiva. Huwa ta' privileġġ għalija li inkun hawnhekk f'dan l-ambjent li se jkun ukoll ċentru ta' kura paljattiva immexxi mill-hospice. Huwa ambjent u biċċa art u binja li llum tiswa 25 miljun euro u ingħatat mill-Knisja Maltija biex tkun ta' sapport konkret għal dan il-proġett sabiet ta' hospice. Il-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta Ken Delija spjega ma' Net News fiex wasal dan il-proġett tant importanti. Qed inqorbu lejn l-aħħar, qed inlestu l-aħħar affarijiet biex il-proġett ikun jista' jingħadda lilna mingħand il-kuntratturi ħalli nkun nistgħu noperaw hawnhekk, u allura qed isir xogħol ta' finishes ngħidulhom aħna ġifieri ta' kisi, ta' bibien, allura qed inqorbu biex kemm jista' jkun aħna ċitata ħafna biex nidħlu hawnhekk u nkopru noffru s-servizzi ta' kura paljattiva lill-pazjenti kollha li jkollhom bżonn. La darba tkun lesta din il-binja l-pazjenti se jingħataw servizz mill-aqwa sabiex finalment ikunu jistgħu jgħixu ħajja aktar komda. Aħna bħalissa diġà nofru s-servizzi tagħna minn Ħalbalzan, nofru servizzi fil-komunità u l-pjan huwa li dak is-servizz ikompli jikber kemm jista' jkun biex il-pazjent kemm jista' jkun taqdih id-dar tiegħu stess. Però anke jekk tagħti golden service xorta jibqalek nies illi possibilment ikollhom bżonn ta' terapiji oħrajn u ta' servizzi li aħna nsejħulhom inpatient. Sissa dan is-servizz ma nofruhx u b'St. Michael ħankun nistgħu nofru 16 sodda għal 16 pazjent li jiġu hawnhekk għal żmien qasir. Ma naqasx li l-kap eżekuttiv iwassal appell lill-pubbliku sabiex ikun ġeneruż u jagħti d-donazzjonijiet tiegħu fil-maratona ġbir ta' fondi li se ssir il-ħadd 9 ta' Lulju. Il-pubbliku ġenerali, kumpaniji, nies ta' kull livell, aħna nemmnu li bil-ftit il-ftit bil-qatra tintera l-ġarra u għalhekk is-slogan tagħna u li bl-imħabba flimkien, bil-imħabba tiegħek ukoll naslu. Hospice kienu hemm minn day one. Mill-ewwel tarhom. Ikolli nħallasom, ma nafx kif jista' jkun inħallasom. L-għajnuna hi imprezzabbli. Il-hospice toffrilek hi għax inti ma tkunx taf. Jagħmlu minn kollox biex jagħmlulek il-ħajja iktar faċli. Napprezza ħafna kollu li qed tagħmel magħna l-hospice. Nixtieq għandi li nistennejnu. Jien ommi dejjem kienet tagħti, mindu konna żgħar dejjem tellatna rridu nagħtu, rridu inħennu, rridu ngħinu. Qatt f'100 sena ma kont naħseb illi jien ħanieħu xi ħaġa lura. Intant sal-aħħar ta' din is-sena l-binja l-ġdida tal-hospice se toffri total ta' 16 kamra imsejħa inpatients unit fejn il-pazjenti se jkunu qed jingħataw il-kura. Apparti dan il-unit se jkun hemm ukoll klinika tal-outpatients u day therapy unit fejn se jkunu offruti servizzi lil pazjenti bil-kanċer, mart tal-qalb u l-klwiwi u kundizzjonijiet newroloġiċi oħra fost oħrajn.